ħallik minn dak il-mobile. Tibqax tgħix quddiem screen. Għejx issa dal-mumenti. Mumenti ta' xulxin. Kliem Ingrid Vella. Mużika Kaja. Tkanta Graziella Vella. Waħdi miegħek. Jitmelles il-mewġ ma xtajtha jitbilż riflessi ta' dwar iż-żelġ f'xulxin fuq mejda għalina inti u jiena waqt ikla bejnietna għal żewġ maħbubin. Waħdi miegħek arani nħares lejk kellimni nisimek għatini mqaridejk ħallik minn dak il-mobile tibqax tgħix quddiem screen għejx issa tal-mumenti mumenti ta' xulxin. Ħallik mir-ritratti tal-plattu s-sarvetta bil-filters tirranġa l-kuluri tal-ħobs tippostja l-sħabek li qatt ma ntqajt magħhom u magħhom tixxerja il-ħin tagħna tnejn. Waħdi miegħek ħarani nħares lejk kellimni nisimek ħatini mqaridejk ħallik minn dak il-mobile tibqax tgħix quddiem screen għejx issa tal-mumenti mumenti ta' xulxin. Nitbismu għall-istessu biex titfaw dritt online ħanoddu il-likes ma' nies barranin ħankejlu s-suċċess tal-ikla bejnitna bejn żewġ maħbubin li online kull ħin għaskrin bi screen aħjar għalt id-dar il-laptop instajt issegwi aħjar għall-inqas tkellimni fuq Twitter tbessisli tibatli l-messaġġi lejl u binar. Waħdi miegħek ħarani nħares lejk kellimni nisimek ħatini mqaridejk ħallik minn dak il-mobile tibqax tgħix quddiem screen għejx issa tal-mumenti mumenti ta' xulxin. Waħdi miegħek ħarani nħares lejk kellimni nisimek ħatini mqaridejk.